L-għaqal jirrikjedi li l-Prim Ministru meta jkollu l-fatti ppreżentati lilu mbagħad jieħu deċiżjonijiet li għandu jieħu. U jien għandi fiduċja li l-Prim Ministru anke f'dan ir-rigward meta jkollu l-fatti kollha f'idejh u jara ċ-ċirkustanzi l-oħra li mhux biss marbuta mal-fatti ma' ċirkustanzi oħra li jkun hemm, il-Prim Ministru ħajdeċidu. Jiena ma' dik il-pożizzjoni. U allura jiena l-pożizzjoni tiegħi hija dak li qal il-Prim Ministru ħajkollu l-fatti qudiemu u mbagħad jiddeċidi. Il-Pulizija u l-Kummissar tal-Pulizija jistgħu jinvestigaw lil min iridu anytime. Mhux ngħidulhom jien il min jinvestigaw. Jiġifieri m'għandux għalfejn il-Kummissarju jistenna li ngħidu isma' investiga lil A jew lil B. Jiena ma nidħolx fihom. Jiena ma niddiskutix mal-Kummissar tal-Pulizija x'investigazzjoni tisiru. Il-Pulizija huma free li investigaw jekk iħossu li hemm bżonn jinvestigaw. F'dal każ il-Pulizija diġà ħarġu l-istqarrija tagħhom dwar dan il-każ. Jiena fejn l-investigazzjonijiet ma nindaħalx, mhux ir-rol tiegħi.